L-għada tal-miliet is-26 ta' Deċembru magħrufa bħala Boxing Day hija sinonima ma' bosta affarijiet fosthom futbol u l-ftuħ tar-rigali iżda l-oriġini ta' dan il-jum huwa ferm differenti minn kif din il-ġurnata tiġi ċċelebrata llum. Din il-festa oriġinat fir-Renju Unit fi żmien ir-Reġina Viktorja li ma' snin inxterdet ma' pajjiżi oħra minħabba il-kobor tal-Imperu Brittaniku mifrux madwar id-dinja fosthom anke f'Malta. Dwar dan il-jum jingħad li fis-seklu 19 din it-tradizzjoni bdiet minn kif f'din il-ġurnata is-sinjuri kienu ħallu lis-sefturi imorru d-dar ħdejq rabathom waqt li jagħtuhom kaxxa mimlija affarijiet bħala rigal tal-miliet u mifhum li s-sefturi kienu jmorru iqattaw il-ġurnata ma' familtom u jqasmu il-kaxxa bir-rigali li jkunu rċivew. Il-Knisja wkoll kellha sehem importanti fil-ħolqien ta' din it-tradizzjoni ta' Boxing Day. Dan hekk kif l-għada tal-miliet kienet tiftaħ kaxxa ta' donazzjonijiet miġbura minn nies tal-parroċċa stess biex jingħataw lill-foqra. F'dan il-jum ukoll il-Knisja Kattolika tiċċelebra il-festa tal-ewwel martri San Stiefnu. Boxing Day saret ukoll sinonima mas solidarjetà speċjalment f'pajjiżna hekk kif f'dan l-aħħar deċenji jinġabru il-flus fl-istrina għall-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Boxing Day hija magħrufa għad-dilettant tal-futbol fir-Renju Unit hekk kif ikun hemm maratona ta' futbol matul din il-ġurnata. Mill-aspett kummerċjali, l-għada tal-miliet huwa sinonimu ma' skontijiet fil-ħwienet hekk kif dan il-jum jimmarka il-bidu ta' sales li jibqgħu għaddejjin sa Jannar.